Numru ta' familji li f'nofs ix-xahar li għadda ġarfitilhom parti mill-blokka li jgħixu fiha fi Gwardamanġa fetħu protest ġudizzjarju kontra l-iżviluppatur tas-sit ta' Biswito. Total ta' 14 persuna bejn sidien u inkwilini tal-appartamenti mill-quta qed jitolbu lill-Qorti Ċivili sabiex tiddikjara lill-iżviluppaturi Mohib Abu Zidan, Carmel Ellul u Epcon Trading Company Limited responsabbli għad-danni fid-dar tagħhom. Fil-protesti ngħat li l-iżviluppaturi kienu qed jaħdmu taħt id-direzzjoni tal-perit Jonathan Xkembri. Il-qorti ntalbet tiddikjara li x-xogħol kien sar bit-traskuraġni u b'nuqqas ta' ħarsien lejn ir-regoli tal-kostruzzjoni. Il-protest kien iffirmat mill-avukati Edward Zammit Lewis u Veronique Dalli. Intant ir-residenti mhux jeliminaw il-possibilità li jippreżentaw akkużi kriminali lill-Kummissarju tal-Pulizija. Il-każ ta' Gwardamanġa kien wieħed biss minn serje ta' inċidenti serji li seħħew f'binjiet li ma' ġenbhom kien għaddej xogħol ta' kostruzzjoni.